Hemm tliet ittri maġiċi, tajjeb, li bihom nistgħu ninbidlu. Dawn it-tliet kelmiet, sorry, mhux tliet ittri, ħanejdhom l-Ingliż u ħafna minnkom ħatifhmuni x'irid ngħid bihom. Il-kliem huma just show up. Kemm darba ngħidu kemm nixtieq nagħmel hekk, kemm għandi bżonn nagħmel hekk, tajjeb. Normalment l-ikbar effort li jrid isir huwa illi inti tajt isma'. Jekk ħanġi pereżempju bl-exercise xi għall-linja tiegħi, jiena l-ikbar effort huwa li nilbes, insuq u nibda nagħmel dak it-training. Għax once li mbagħad bdejt nagħmlu tgħix kemm bdejt nieħu gost laqas trid nieqaf tant kont qed nieħu pjaċir. U din ħaġa nismagħha ta' kuljum. U taħsbux li tiġri biss lil min għadu qatt ma trenja jew inkella pereżempju ilu ma jitrenja, illi ma jkollux aptit illi jerġa' jibda, li tiġri anke lilna illi aħna naħdmu f'das settur. Kemm il-darba tajt istra m'għandix aptit illum nippreferi nagħmel hekk jew immuraw jew immurem. Il-tliet kelmiet maġiċi just show up ifissru illi isma' jiena ħanaqbad u ħanagħmel li għandi nagħmel. U ma noqgħodx newden u ma noqgħodx kif jgħidu bl-Ingliż nagħmel overthinking għax kieku hekk jew għax hekk jew inkella murada u mur iktar tard just show up. Namlu li għanna namlu għax wara ħatejt imnalla mort kemm qed inħossni aħjar. U meta xorta ma tmurx tħossok guilty. Tgħid illum qisni għaddiet il-ġurnata u fl-erja tal-fitness ma għamilt xejn. U kważi tħoss li anke fl-erjas l-oħra allura dik il-ġurnata setat ma ġiet xejn. Għax skuż il-Malti fottejt kollox. Alright, mela ħanedilkom good night jiena u nixtieqkom tasbu naqra fuq dil ħaġa. X'inhu ma dawk l-affarijiet illi intom għandkom bżonn illi tajdu just show up għalihom. Għax if I just show up illum għada u pitada, fit-tul ta' żmien nistgħu nimmaġinaw dawk ir-riżultati li ħajaslu. Good night! U nerġgħu nitkellmu għada 99%. Niltaqgħu.